Il-Kunsill Lokali tal-Mosta llum qed jieħu deċiżjonijiet biex iwettaq proġetti li meta jkunu lesti se jfissru ħajja aħjar għar-residenti tal-lokalità. Tkellmu dwar dan id-deputati parlamentari Alex Muscat u Romilda Zarb fil-Parlament u mandirizzaw ukoll l-attakk aħrax li għamel fuq il-Kunsill Mosti l-eks Sindku tal-Mosta u deputat nazzjonalista Ivan Bartolo. Zarb u Muscat it-tnejn immarkaw id-differenza fit-tmexxija tal-Kunsill Lokali bejn illum u żmien meta kien immexxi minn nazzjonalisti. Mela minnaħa irridu il-proġetti. Mbagħad nikkritikaw il-fatt u semmieta l-kollega tiegħi illi għaddej ix-xogħol b'ritmu maġġel. Jien hekk irrid, jien rrid li proġett jekk jista' jsir fiqsar żmien, jalla jsir fiqsar żmien biex dak l-inkonvenjent anzi ikun l-iqsar possibbli. Brabta ma' proġetti li qed isiru fil-qalba tal-lokalità l-kelliema referew għal konsultazzjoni pubblika li saret bilan li r-residenti u l-komunità kummerċjali jipparteċipaw. Saħħu kif kull proġett jiġi bl-isfidi tiegħu, iżda mbagħad jasal ir-riżultat. Hemmhekk kellna problema kbira ta' arar u llum grazzi għal proġett li għamilna fejn inżilna bi Stormwater Culvert fejn bdejna minn San Pol ta' Lejja u bqajna niżlin għal Triq il-Kbira, diġà ir-residenti ta' Triq il-Kbira jistgħu iħossu verament kemm din it-triq solvejniela il-problema tal-arar. Il-Mosta anki bl-appoġġ tal-Gvern ċentrali fosthom permezz tal-Infrastructure Malta rad bidliet kbar bħal fiż-żona tad-Dib. Kien hemm 9 toroq differenti u dan il-Kunsill b'ħidma ma' Infrastructure Malta kien inħadem tender speċifikament għal din iż-żona fejn kienet inbdiet 9 toroq f'daqqa fejn dawn letteralment saru dawn it-toroq inbnew għamilnilhom il-bankini, lestejnilhom għaddejna s-servizzi u kollox biex inkunu nistgħu nofru toroq aħjar. Id-deputat Alex Muscat irrefera wkoll għal numru ta' proġetti li saru fosthom dawk bi skop ambjentali. Insemmi ġnien Viktor Kalamvalja, insemmi ġnien l-Arusa tal-Mosta, insemmi l-ħafna toroq li saru bis-saħħa tal-Gvern ċentrali. Hekk irridu aħna li naraw li bliet tagħna ikomplu jittiebu permezz ta' daw il-proġetti li dal-proġetti x'ħajjoħolqu. Spazji miftuħa biex jitgawdew mill-familji, ħajkollok il-inqas traffiku għax toroq aħjar jfisser inqas traffiku, ikollok traffiku li huwa iktar mexxej u jkollok żona aktar sabiħa għar-residenti.